12 ta' Jannar, San Bernard minn Corleone, reliġjuż, għex bejn l-1605 sal-1667. San Bernard kien terzjarju Franġiskan u ddedika l-għajnuna tiegħu lil-foqra, lil-morda u dawk li kienu oppressi. Huwa talab li jidħol mal-patrijiet kapuċċini minuri u hemm wera ruħu impenjat għall-missjoni tiegħu mimli ħeġġa reliġjuża. Twieled fi Sqallija, missieru kien skarpan u għallem lill-ibnu is-sena tiegħu. Malli miet missieru huwa ħalla l-ħanut u ħa it-triq tal-ġlied bix-xwabel u sar espert f'dan. Bernard spiss kien jisfida għad-dwell lil dawk li kienu jippreżentaw ruhom qudiemu. Din it-tip ta' ħajja beditu minn Alla. Madankollu xi kwalitajiet tajba baqgħu jidhru fih. Kien iħobb jiddefendi nies fqar u ġwejda kontra min kien juża vjolenza magħhom. Spiss kien iżur il-kurċifiss li lejh bosta nies kienu juru devozzjoni. Fuq kollox kellu devozzjoni kbira lejn San Franġisk ta' Assisi. Jum wieħed huwa laqa sfida għal dwell li fih fera għal mewt lil min sfidah. Billi beża li issa kien se jkollu jaffaċċja vendetta mill-ħbieb tal-ferut, talab Ken fost il-kapuċċini Franġiskani. Biex ipatti għal ħtijietu huwa talab li jdaħluh fil-kongregazzjoni tagħhom bħala għajk u beda n-novizzjat tiegħu fit-13 ta' Diċembru tas-sena 1632. Hawn għex ħajja ta' penitenza u edifikanti għall-aħħar. Jingħad li hu kien isawwat lilu nnifsu 7 darbiet kuljum sakemm joħroġ id-demm minn ġismu. Kien jorqod 3 sigħat kuljum fuq l-injam bi blokka tal-injam biex isservih ta' mħadda. Ħafna drabi huwa kien jiekol ħobż u jixrob ilma biss. Jekk kien jara xi ħaġa li toġbu u kien iressaqha ma' ħalqu u bla ma jmissa jerġa' jpoġġiha fil-platt. Biex ikompli jagħmel penitenza kien jitlob li jagħmel bħala dmiru responsabbiltajiet baxxi u umli li kulħadd kien jaħrab. San Bernard kien iħobb jitlob ħafna, kellu devozzjoni speċjali lejn il-Madonna u kien jinkoraġġixxi lil ħaddieħor biex jagħmel l-istess. Marija, Omm Alla, deritlu u tagħtu f'dirajh lill-Bambin Ġesu. Hija wkoll għarfitu l-jum ta' mewtu 4 xhur qabel ma ħalla din id-dinja. Miet f'Palermo fit-12 ta' Jannar tas-sena 1667. Kien il-Papa Klement XIII li fis-sena 1767 għamlu bejatu, filwaqt li l-Qaddis Papa Ġwanni Pawlu II għamlu Qaddis fis-sena 2001. Ikkunsidra il-penitenza severa li San Bernard minn Corleone ipprattika wara l-konverżjoni tiegħu. U fisser dak li jgħidu l-missirijiet qaddisa tal-Knisja u dak li nsibu fit-tagħlim tal-Knisja Kattolika li dawk li ma jżommux l-innoċenza tal-magħmudija m'hemmx mod ieħor biex huma jsalvaw ħlief il-qrar u l-penitenza. Forsi aħna dinibna b'mod aktar gravi minn Bernard? U f'dan il-każ għandna nipprattikaw penitenzi aktar rigorużi għax skont il-miżura tal-ħtija tagħna għandhom ikunu il-miżuri tal-penitenzi li nipprattikaw. Jew forsi inti temmen li m'għandekx għalfejn tagħmel penitenza. Din ta' bilħaq tkun delużjoni sfortunata għax San Ġwan jikteb jekk ngħidu li m'għandniex dnub inkunu qegħdin inqarqu bina nfusna u l-verità ma tkunx fina. L-ewwel ittra ta' San Ġwan, kap 1 vers 8. Dan huwa l-ewwel rekwiżit tal-penitenza li aħna nirrikonoxxu sinċerament n-nuqqasijiet tagħna quddiem Alla u li nindmu minnhom b'qalbna kollha.
għandek tal-inqas din it-tip ta' attitudni ta' soba u dispjaċir għad-dnubiet li għamilt. Issa kkunsidra l-kliem ta' Sidna Ġesu meta qal: jekk ma tindmux, il-koll tintilfu xorta waħda, f'Luqa 13 vers 5. Il-mulej jitkellem b'dan il-mod wara li kienu għadhom kemm tarfulu li numru ta' persuni mietu mewta vjolenti bla mistennija u f'daqqa. Hemm limitu għat-tolleranza ta' Alla li kieku Bernard ma weġibx għas-sejħa tal-grazzja, probabbli li kien jintilef u wkoll minħabba dnubietu. Għalhekk tajjeb li nagħtu widen għat-twissija li nsibu f'Lut kap 3 vers 8. Jekk illum tisimgħu leħen il-mulej, la twebsux qalbkom. Għaliex jgħid illum? Għax illum huwa tiegħek, għada mhuwiex fidejk. Il-mulej jaf kemm ilek tipposponi għas-sejħa tiegħu biex tagħmel rara tajba u penitenza għal dnubietek. Il-midneb għandu jipproduċi wkoll il-frott tal-penitenza. Il-prekursur ta' Kristu eħeġġiġna uru frott li jixraq lill-indiema, Luqa 3 vers 8. Żgur li m'għadux iż-żmien li wieħed jagħmel it-tip ta' penitenza rigoruża li jagħmel San Bernard. Imma żgur li wieħed jista' jipprattika sagrifiċċji oħra li jkunu jiswewlu l-aktar. Il-penitenza mhux biss għaż-żmien tar-Randan għalkemm f'dan iż-żmien nisimgħu aktar dwarha. Tista' twettaq ħidmiet ta' karità u ħniena fi spiritu ta' penitenza sabiex tbatti għal dnubietek u tajjeb li taċċetta bil-ferħ bi spiritu ta' penitenza kull salib u tbatija li Alla jippermetti f'ħajtek. Hemm ukoll il-ħtieġa tar-rażan u tal-kontroll fuqna nfusna. Din li ġejja hija lista li tista' tgħinek tneħħi minn ħajtek 40 ħaġa ħalli tkun qed tgħix ħajja aħjar kif jixraq u kif Alla jixtieq minnek. Mibeda, rabja, ingratitudni, dgergir, idolatrija, impurità, supervja, medjokrità, distrazzjoni, sens taħtija, ftaħir żejjed, self-pity, biża li tfalli, biżi żejjed, tieħ ta' qalb, kliem li ma jagħmilx ġid, pjaċiri bla rażan, il-comfort zone tiegħek, tinkwieta, nuqqas ta' paċenzja, li ma tfittix parir, self-sufficiency, tiegħek biss tajjeb, negattività, ejra, tibqa' tgħix firda, trid tara dejjem ta' minnu t-tort, idea żbaljata ta' Alla, il-ħsieb li int ma jistħoqlokx il-ħnina ta' Alla, ma tagħmilx il-bidla neċessarja, apatija u indifferenza lejn is-sewwa. Tikkompara lilek innifsek mal-oħrajn, il-bżonn li toġob u tagħmel li jgħidulek in-nies. Diżonestà, ras jibsa, gburija, nuqqas ta' talb, ma tfittix il-maħfra t'Alla fis-sagrament tal-qrar. U żombot mitqarbin jew titqarben ħażin. Jekk taħdem fuqek innifsek u tipprova tneħħi dawn, b'dan il-mod, bl-għajnuna tal-grazzja t'Alla, inti taraf kemm dan jiswilek u Alla jixtiequ minnek għal ġid tiegħek stess l-ewwel u qabel kollox. Bil-penitenza, wieħed inaqqas ukoll miż-żmien tal-purgatorju u jgħin ukoll għas-salvazzjoni mhux biss tiegħu innifsu imma ta' erwieħ oħra. Inti lest jew lesta għal dan? Talba. O Alla li permettejt lil San Bernard il-konfessur tiegħek jiddistingwi ruħu minn karità erojka u penitenza ammirabbli, għatina permezz tal-interċessjoni tiegħu li aħna nħobbu lilek b'qalbna kollha u li nagħmlu frott xieraq ta' ndiema. Nitolbuk dan bi Kristu Sidna. Amen.